B'konsegwenza tal-pandemija u tal-gwerer, id-dinja għaddejja minn kriżi kbira soċjo-ekonomika. Għadna mhux nintebħu biha. U fost dawk li l-aktar jintlaqtu minnha hemm in-negozji żgħar u medji, il-ħwienet tal-bejgħ u tax-xogħol, l-aġenziji tat-tindif, il-kumpaniji tat-trasport u ħafna oħrajn. Dawk li mhumiex imniżlin fil-lista tal-għonja u s-setana tad-dinja u minkejja d-diffikultajiet joħolqu x-xogħol u jaqdu d-dmirijiet soċjali tagħhom. Dawk li jinvestu fil-ġid komuni flok jaħbu flushom fir-refuġi fiskali. Kollha wrew kapaċità kbira biex joħolqu bidla li tgħaddi minn isfel għal fuq għax l-aqwa kreattività hekk issir. Bil-kuraġġ, bit-taħbit, bis-sagrifiċċju jinvestu fil-ħajja u joħolqu r-risq, l-opportunitajiet u x-xogħol. Nitolbu għan-negozji żgħar u medji f'din il-kriżi ekonomika u soċjali biex jinstab il-mod kif jibqgħu miftuħa u jaqdu lil-lokalitajiet tagħhom.